Iż-żewġ aħwa suspettati bil-qtil tal-ġurnalisti li jaħdmu mal-kumpanija Charlie Hebdo u persuni oħra inqatlu mill-pulizija. Dan fil-waqt li ostaġġi li tul il-jum tal-ġimgħa kienu qed jinżammu mill-aħwa inħelsu. Ġurnalisti li kienu fuq il-post irrappurtaw li għal-ħabta tal-4:30 ta' wara nofsinhar kienu sparati n-numru ta' tiri fil-fabbrika li tinsab f'belt fit-Tramuntana ta' Pariġi. Dan hu l-post fejn tul il-jum kien hemm iż-żewġ aggressuri. Ftit tal-ħin wara nstemaw madwar 5 splużjonijiet. L-operazzjoni kienet delikata ferm tant li kellu jintuża helikopter li niżel fuq il-bejt tal-fabbrika biex il-pulizija setgħu jidħlu fil-post. Il-fabbrika tinsab viċin ħafna tal-ajruport Charles de Gaulle u għalhekk l-awtoritajiet tal-avjazzjoni ċivili għalqu żewġ runways bir-riżultat li numru ta' titjiriet f'dan l-ajruport ġew ikkanċellati. Matul il-ġurnata l-pulizija kellhom kuntatt darbtejn maż-żewġ tirġiel li qalu li kienu preparati jmutu martri. Intant f'post separatu brabta ma' storja li kienet qed tiżviluppa fl-istess ħin, raġel li kienet iżomm numru ta' ostaġġi f'supermarket inqatel ukoll. Kien irrappurtat li mietu 4 ostaġġi li kienu fis-supermarket fil-ħin li inqatel l-aggressur. Intant, iktar kmieni matul il-ġurnata żewġ persuni nqatlu minn raġel li huwa maħsub li huwa l-istess persuna li l-ħamis qatel pulizija mara. Jidher li dan il-każ huwa marbut ma' dak li ġara l-erba' li għadda fl-uffiċini tar-rivista satirika Charlie Hebdo. Is-sigurtà għadha massima l kull eventwalità li tista' tinqala. Il-President Franċiż François Hollande appella l-Għaqda Nazzjonali sostna li l-manifestazzjonijiet taċ-ċittadini għandhom ikunu paċifiċi biex il-pajjiż joħroġ b'saħħtu sod u b'dinjità quddiem id-dinja.